Was Ali kommt mit Lady Gaga, Million Reasons. Interpretazione Millaua, Million Reasons, che normalmente si cantata originariamente, ma Lady Gaga, il Luz Mainanel, Christas Piteri Lucas. Chi fa una Christa con lo seu? Grazie Hafna u kolta lina Atmana, Christa Zazua, Hafna talenti, għadja mill skola u inti doq il-piano. Seu, u grade sa wasalt? Madnike familti il-grade 8 ftit il-xar li għadda. Mamma mia, u? Pusta li għamilna grade 8 u? Ġibta distinction. U distinction, għax dik hija. Proset ħafna, proset ħafna. Jgħin, nek xina għara d-daddi u le? Iva, ta. Ma dak juqqat. U krem xie notek li rritu jkun li t-dawari l-ek ekku, jgħu li u le? Le, dak juqqat spectator, għallu għakul darba li, per esempio, namel il-pis, najat l-uppa, taj wagi. Taj, voldi għall-inqas. Għandek lajnuna, sew? Taj, mela kompliterek, papa. Proset. Grazie ħafna Krista, grazie ħafna Mek. Ovvjament Krista t-reprezent dawk iż-żgħażagħ kollha. U dawk li qegħdin isegguna kien tagħmel xewqa li tagħmlu xi ħaġa għadħallu għal aktar.